jintuża l-pulptu biex issir il-pritka li l-lum allura hija il-panġirku minn suġ minn kanoku għand Pamborġ. Que es dies, quam fecit Dominus, exultemus et letamur in ea, danu il-jum li amel il-mulej, ħanifirħu unitennew fih. Dan il-vers, meħut mis-salm 118, jesprimi il-ferħ u r-rebħa tal-poplu ta' Izrael, għax qisu tassew jum il-mulej. U li kien poplu ċkejken, poplu żgħir, poplu ta' ebda importanza mondjali, imma għal ħsieb ta' Alla l-imbierek, għal pjan tiegħu ta' salvazzjoni, dan il-poplu rebaħ u seta' jistqar u jifraħ kif jgħidilna dan is-salm f'nofs it-tempju tal-mulej li dak il-jum u il-jum li riet Alla u għalhekk jissejjaħ jum il-mulej. Hekk aħna wkoll hawn miġbura. F'nofs it-tempju tal-mulej, nifirħu l-lum b'dan il-jum tagħna, b'dan il-jum tar-rebħa ta' Ġesu Kristu fostna permezz tal-Apostlu Missierna San Pawl. Għaliex dan il-jum kien fil-moħħ ta' Alla meta stqar ma' Pawlu f'nofs il-Mediterran fil-ġifen jeħtieġ li taħbad ma' gżira. Dan il-poplu fl-istess salm ikompli jesprimi dan il-fiduċa tiegħu falla u li kollox isir bil-qawwa u bis-saħħa tiegħu meta jgħid l-istess kelma il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħħ dan. Hekk wara ħafna żmien u sekli is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jerġa' juża din l-istess frażi għalih innifsu biex juri bliema rebħa kellu jirbaħ meta hu qam mill-imwiet. U din ir-rebħa tiegħu ta' Kristu li jqum mill-imwiet li jagħti s-salvazzjoni lid-dinja kollha kellha jsseħħ fostna wkoll permezz tal-Apostlu Missierna San Pawl li mbarkana għal dejjem. Isimgħu x'jgħid il-Papa Benedittu 16 meta ġie iżur din il-gżira tagħna fis-sena Pawlina u jgħidilna. In-nawfraġu ta' San Pawl u l-qagħda ta' tlettijiem tiegħu f'din il-gżira immarka l-istorja ta' pajjiżkom għal dejjem. Fil-pjan ta' Alla l-Apostlu San Pawl sar il-missier tagħkom fil-fidi. Fil-preżenza tiegħu il-Vanġelu tal-Mulej tagħna Ġesu Kristu rebba għeruq fondi u għamil frott fil-qalb ta' individwi, ta' komunitajiet u fil-formazzjoni tal-identità nazzjonali ta' Malta u fil-kultura vibranti u partikolari ta'kom. Ek est dies, kwan fecit Dominus, danu jum il-mulej. Danu il-jum li għamel il-mulej, iva tassew, għax dan il-jum il-10 ta' frar li aħna qegħdin niċċelebraw mhuwiex bħal jiem l-oħrajn. Danu il-jum tas-salvazzjoni tagħna, danu jum il-mulej, danu il-jum tar-rebħa ta' Kristu għalhekk. Dan il-jum nazzjonali mhuwiex bħal l-oħrajn, għax dan il-jum nazzjonali jagħmel il-jiem nazzjonali l-oħra. Dan il-festa li qed niċċelebraw, din il-festa parrokjali tagħmel il-jum tal-festa parrokjali tal-festi parrokjali l-oħrajn kollha. Iva, għaliex dan l-10 ta' frar ġi mqiegħed minn Alla innifsu. Din mhijiex xi rebħa li ta' Alla fl-istorja, imma hija rebħa li ta' s-salvazzjoni tagħna li ma tispiċċa qatt. Mhijiex rebħa li ksibna mill-konti ruġieru jew minn devallett, imma hija rebħa ta' Alla l-imbierek. Din mhijiex xi konċessjoni li saret mill-bnedmin ta' din l-art kif għamlu tant gvernaturi f'pajjiżna matul il-ħakma Ingliża. Din mhijiex xi ħaġa ta' libertà li ta' bniedem
Imma ta' Alla n-nifsu, palma ġara fl-istoria, meta ksibna autonomija u libertà sħiħa, minna ta' motija l-inna minn Reġina Elizabetta it-tieni. Tassew, danu il-jum li għamel il-mulej, danu żwieġ li għamel Alla magħna, ippressjeda fih Alla l-imbierek. U żewweġ lil Pawlu ma' Malta, Malta ma' Pawlu, għax Pawlu ta' Malta, Malta ta' Pawlu. Eccellenza Reverendissima Monsignor Arċisqof, Eccellenza President, Komunità Politika, Ħuti fis-saċerdozju u f'din il-kolleġġata ta' Pawlu, imma fuq kollox Ħuti Pawlini, imma fuq kollox Ħuti Maltin, imma fuq kollox Ħuti Maltin insara li tiftaħru li intom membri tal-Knisja ta' Kristu f'Malta, li intom tiftaħru li intom uliet San Pawl. Jum il-mulej fil-mentalità tal-Iskrittura ifisser li Alla hu s-sit tal-istorja u taż-żmien. Jidħol f'din l-istorja lineari dejjem mixja dejjem għaddejja fi progress li ma bħalu biex il-bniedem jara f'lilu n-nifsu, biex il-bniedem jara fil-ħolqien ta' madwaru, imma biex ukoll jaraf lill-Alla li ħalqu u li għamlu għalih. Hekk dan Alla allura jidħol ukoll permezz tan-natura fl-istorja tal-bniedem fil-jum tal-mulej u għalhekk naraw lill-Mosè li jistaġib quddiem is-siġra li taqbad mingħajr ma tinħaraq. Il-poplu kollu ferħan jaqsam il-baħar li jinfetaħ quddiemu. Il-qassisin pagani li jistaġbu quddiem in-nar li jinżel u jaħraq. Is-sagrifiċċju tal-profeta ta' Alla l-imbierek, il-profeta li jara l-preżenza ta' Alla mhux fuq l-art li titrijet, mhux fir-rifnu li jdur madwaru, imma fiż-żeffa ħelwa li twiss il-wiċċ tiegħu, ibaxxi rasu u jadura lill-Alla f'qima u adorazzjoni. Jistaġbu wkoll apostli meta jaraw dik is-siġra mnixfa sa mill-għeruq għaliex fil-ġurnata ta' qabel is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ma sabx frott fiha. Jistaġbu wkoll apostli fuq id-dajsa jifirħu imma jagħtu qima u jistqarru li hu li bent Alla meta fuq din id-dajsa s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu isikket il-baħar, isikket ir-riħ u jiksbu s-salvazzjoni. Imma dan l-istess sidna Ġesu Kristu jerġa' jqajjem il-baħar Mediterran, jerġa' jqajjem ir-rifnu ħalli fil-10 ta' frar jum ta' salvazzjoni għalina, jum tal-mulej, aħna nerġa' niksbu is-salvazzjoni ta' Alla dak li rid minna. Ekku li s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu Alla l-imbierek fil-mentalità tal-Iskrittura jum il-mulej jfisser li jażel ukoll nies biex ikunu jistgħu jaqduh ħajwassal is-salvazzjoni tiegħu, ħajwassal il-glorja ta' dejjem, ħajwassal għar-rebħa bl-tmiem. Oxu fl-Iskrittura dan il-jum il-mulej jumbat biex jarfuh kemm għamel mal-bniedem isejħulu jum Midjam, jum Josue, jum Jezarel, immaħna hawn il-poplu ta' Malta insejħulu l-jum ta' Pawlu, il-jum tal-nawfraġu, il-jum tas-salvazzjoni ta' Malta. Imma qabel ma nitkellmu fuq il-jum ta' Pawlu, irridu nitkellmu fuq il-jum li ġie għal Pawlu. Il-jum li nistgħu nsejħulu tat-triq ta' Damasku, il-jum tal-konverżjoni tiegħu. Ekku, waqt li hu għaddej biex jimxi ħajipperseguita l-insara dawl jamxu u jisma' il-vuċi ta' Kristu jgħidlu min int mulej, huwa jgħidlu jiena Ġesu Kristu li int qiegħed tipperseguita, jiġi għall-Apostlu missierna San Pawl il-jum ta' Kristu imqajjem mill-imwiet, jiġi il-jum ta' Sinjur tagħna Ġesu Kristu li dawwal lil qalb tiegħu u tassew jgħid
u jistqar f'din l-esperienza tal-konverżjoni tiegħu li hu issa nħakem mid-dawl għalhekk jinżal bniedem il-qadim jilbes il-libsa l-ġdid għax il-qawmin ta' Kristu u sema ġdida u art ġdida huwa qed min jum li aħna qed innejxu wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Imma mhux biss l-Apostlu missierna San Pawl ikompli jurina li issa nfetħu saltna ġdida li issa huwa membru ta' dak li hu tal-wirt tal-qaddisin tas-saltna tad-dawl. U għalhekk illi l-Knisja fil-liturġija tagħha tpoġġi il-konverżjoni tal-Apostlu San Pawl fil-ħamsa u 20 ta' Jannar. Xar eżatt mal-miliet. Dan il-miliet li fakkarna fit-twelit ta' Kristu ix-xemx li qatt ma tinżel. Li fakkarna bl-istess kliem tal-profeta Zakkarija meta ħal it-tarbija Ġesu f'idejhu qal dawl biex idawwal il-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħu Iżrael. U Pawlu kellu jkun dik lodda magħżula biex iwassal li dawl li dawwal il-ġnus. U ekku li tiġi għalina il-ġurnata wisq sabiħa li aħna wkoll kellna naraw id-dawl biex ma nibqgħux uliet id-dlam imma nkunu uliet id-dawl u jekk uliet id-dawl werrieta tal-ħajja tedejjem werrieta mal-iben fil-ħajja tal-Missier Etern. Ek esdies kwan feċi Dominus, exultamus et letamur inea danu jum il-mulej ħanifirħu unitennew fiħ. U jiena nitlobkom ħuti eżis miġburin f'din il-Knisja inħarsu lejn l-inkwadru titolari ta' din il-Knisja li Peter il-Pittur Matteo Perez d'Aleccio. U jiena ħaniħu l-ħsieb u l-istudju li għamel ibenden ta' din il-parroċċa fuq dan l-inkwadru titolari. Ibenden tal-Belt Valletta li tant kien iħobb. Iben den ukoll ta' Malta li għamel isem fid-dinja kulturali, intellettuali u filosofika. Is-saċerdot u professur Peter Serracino Inglott. Ifakkarna illi l-istorja tas-salvazzjoni vor diri dak li għamel mal-bniedem għax miex storja tal-bniedem imma storja ta' Alla hija storja trascendentali li taqbes l-ispazju u iż-żmien. U dan jottu koll, ovvjament, għall-istorja ta' salvazzjoni tagħna li seħħet bin-nawfraġu ta' San Pawl miktub f'dak il-ktieb tal-istorja ta' salvazzjoni fl-iskrittura mqazza. Huwa jfakkarna li dan l-artist li pitter din il-pittura kien għaljief ta' Michelangelo. U Michelangelo li kien bniedem reliġjuż ħafna kien ipitter u fix-xogħlijiet kollha tiegħu tal-arti speċjalment f'dawk li jirrakkontaw is-salvazzjoni, l-istorja tas-salvazzjoni, kien jaqbad personaġġi ta' żmienu, jagħmilhom parti minn dik l-istorja biex juri li l-istorja tas-salvazzjoni hija dejjem preżenti għax in-nawfraġu ta' San Pawl dik l-10 ta' frar huwa dejjem preżenti għaliex qiegħed fil-moħħ tal-Maltin, qiegħed fil-qalb tal-Maltin, qiegħed fir-ruħ tal-Maltin, San Pawl un-nawfraġu tiegħu qiegħed tassew f'demna. U hekk li jiena nistedinkom terġgħu tħarsu lejn din il-pittura li jiena nażel li nsejħilha nazzjonali. Għaliex din il-pittura tirrifletti dan il-ħsieb li qiegħed ngħid. Fix-xenarju ta' wara d'Aleccio ma pittirx soldati Rumani, Maltin pagani libsin bl-istil Ruman, imma pitter l-Ottomani, it-Torok. Għaliex? Għaliex din il-pittura tpittret ftit żmien wara l-assedju. U għalhekk it-teddida u l-biża li l-Imperu Ottoman jerġa' jaħkem kienet qawwija u għalhekk kienu l-ħin kollu għassa. Imma jiena nistaqsikom ħuti eżis. Minu l-għadu tagħna llum li rridu noqdu attenti. Ma taħsbux li l-għadu tagħna huwa aħna stess? Li minħabba t-teknoloġija li qed toffrilna d-dinja supposta komunikazzjoni illum uħut minna qed jingħalqu fihom infushom.
qed jingħalqu f'dinja virtwali. U allura għax virtwali fittizja, u għax fittizja qed jgħixu f'gidba. Mhix ukoll din l-istess informazzjoni li aħna nagħtu lill-istess medja ta' żminijietna li għandna l-koll fid-djarna. U tieħu din l-istess informazzjoni. Ħalli tara x'joġobna, ħalli tkompli x'xennaqna għalina. U hekk tistordilna moħħna, iddalmilna qalbna, tisraqilna ruħna. Imma ħarsu issa mhux wara l-figura ta' San Pawl imma fuq quddiem nett. Meta aħna hemmhekk naraw arku btejħ lill-Isqof Gargallo, benefattur ta' din il-pittura, jirrappreżenta l-awtorità ekklesjastika. Uħdejħ naraw iċ-ċenturjun Ruman bil-fattizzi tal-Gran Mastru ta' dak iż-żmien, Jean le Vicque de la Cassière, li jissimbolizza allura l-awtorità ċivili. Hawn aħna ħuti eżis madwar l-Apostlu Pawlu, awtorità ekklesjastika, awtorità ċivili, stat u knisja, miġburin madwar l-Apostlu missierna San Pawl. Ħuti eżis, jien għandur lejkom bħala ħuti fis-saċerdozju, undur lejkom komunità parrokjali u nfakkarkom li aħna bħala saċerdoti fil-ħidma li qegħdin fiha għar-ruħ ta' dan il-poplu, aħna qegħdin hemm f'dak li poġġietna l-Knisja u lila rridu nagħtu kont. Intom li qegħdin hemm fiż-żewġ naħat tal-kamra, intom qegħdin hemm kif ridkom il-poplu u tridu tagħtu kont lill-poplu. Imma jien musse nkellimkom issa ta' saċerdot, imma nkellimkom ta' Malti bħalkom, ta' Nisrani malkom bħalkom, ta' Kattoliku bħalkom. U jiena se ndur lejn is-saċerdoti u lejkom, u ma nkellimkom x'iktar bħala saċerdoti u politiċi, imma bħala Maltin Kattoliċi jinsara u ngħidilkom. Biex nagħmlu l-ħila kollha tagħna, aħna li qegħdin f'lajn tal-pubbliku, biex il-ħajja tagħna, l-idejat tagħna, il-klim tagħna, l-atteġġamenti tagħna, l-imġiba tagħna msomma, l-istil tal-ħajja tagħna ikunu jixbħu jekk aħna llum qegħdin hawn bis-sinċerità kollha, isiru jixbħu lill-Vanġelu tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Għax bħala bnedmin lill-Alla rridu nagħtu kont. U jekk aħna ma nagħtux xhieda ta' Kristu anke bl-istil tal-ħajja tagħna, jekk aħna nistħu minn Kristu, kif nistgħu nistqarru lil Kristu? Kif nistgħu nruh lill-oħrajn? U s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu huwa ċar. Min ma jistqarnix quddiem il-bnedmin jiena wkoll ma narfux quddiem Alla missieri tas-sema fl-aħħar jum. Imma jiena nitlobkom li tagħtu l-aħħar daqqatajn lejn din il-pittura u taraw dik il-ħuġġieġa taqbad li qabbad Pawlu biex ineħħi kull velenu tas-serb velenus li dejjem idur ma' saqajna biex jara kif ifixkilna. Fl-1960, fiċ-ċentinarju Pawlin, fuq il-gżejjer ta' San Pawl din il-ħuġġieġa reġgħet inqabdet kbira u sabiħa u qawwija. U xi kultant ħuti eżis, eżis poplu Malti li qed tisman illum. Din il-fjamma tal-fidi tagħna xi kultant tkun kbira u qawwija u taħraq ħafna, speċjalment fil-ġurnata tal-lum, fiċ-ċelebrazzjonijiet l-oħra li nagħmlu fil-parroċċi tagħna u fil-momenti importanti tal-fidi nisranija. Imma kif f'nifs wieħed ukoll xi kultant din il-fjamma tixkien kważi mitfija. Meta nerġgħu dan l-istess poplu miġburin fl-imkien jagħmel għażliet li jmorru kompletament u assolutament u barranin għal dak li hu l-Vanġelu ta' Kristu, għal dak li ħallilna l-Apostlu San Pawl. Imma din il-fjamma tagħmilli kuraġġ għax dik il-fjamma ċkejkna għadha fostna l-Maltin f'tant gruppi għaqdiet
li jintaqaw ġimgħa wara ġimgħa, xahar wara xahar biex jitolbu jagħtu qima lill-Alla, imma wkoll biex jagħmlu ħafna ħidma fis-sem is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu.